Kapitlu 5 mill-ktieb Tħaħen tal-Gwerra fuq kitba ta' Lawrence Mitzi jismu Il-qilla tal-Ġermaniżi. Kien il-ħamis niftakar 16 ta' Jannar 1941 f'xi satej ta' war nofsinhar daqq air-raid. Aħna ħsibna li dak kien bħal tas-soltu, nofsija l-aktar, xi ftit sparaturi fil-bogħod u malajr jerġa' jgħaddi kollox. Ma domniex ma ntbaħna kemm konna mqarqin. It-tfaqqih kien qawwi u fit-tul. Aktar ma jgħaddi l-ħin aktar beda jiżdied fil-qawwa. Il-ħsejjes tal-ajruplani jittajru fil-baxx kompla żied la tal-waħx li kien mela l-ajru dak l-art. Min taħt l-art ħassejna li dak l-attakk qatt ma konna ġarrabna wieħed bħalu u bir-raġun kollu għaliex dak kien l-ewwel attakk tal-Ġermaniżi li bi ħruxija tal-għaġeb bdew jaħbtu għall-aircraft carrier il-Lastrius li ġranet qabel kien irnexxiela tidħol f'it-tarzna għal tiswijiet minħabba l-isfat milquta sewwa qabel ma waslet Malta. Minkejja l-ħruxija tal-attakk li l-bastiment ma rnexxilhomx jarquh, imma l-ħsara li ġarbu it-tliet tibliet b'mod speċjali l-isla kienet tal-biża'. Naturalment aħna mill-Gudja ma konniex nafu x'kien ġara dakinhar ħlief li l-attakk kien l-eħrex u l-aktar wieħed tal-biża' li qatt konna ġarrabna. Iżda ma domniex wisq ma sirna nafu. Xi satejn wara li spiċċa l-ħbit ġie jagħtina l-bxara tziju tar-rispett ta' missieri li kien ġie joqgħod magħna l-Gudja. Dan kien pensjonant tan-Navy, armel bla tfal, li 25 sena qabel kien ra l-arqa fil-battalja ta' Jutland. In-nannu Wenz għax hekk konna nsibuh kien iħobb ħafna l-annimali. Il-birgu kien ħalla warajh xi 10 qtates u kien jinżel kuljum preċett mill-Gudja biex jitmaħħom. Dakinhar tas-16 ta' Jannar niżel ukoll. Meta daq l-air-raid kif kienet drawwa tal-Maltin sa dik il-ħabta, billi mhux kullimkien kien hemm shelters, mar jistkenn fil-Knisja ta' San Lawrenz. Meta tfaqqih beda jżid, in-nannu ħareġ minn fejn kien u ġibdilha għal foss fejn kien hemm il-kennijiet imħafra fil-blat li kienu jservu ta' djar għal numru ta' familji li ma setawx jew ma ridux jitbedu minn djarhom. Din id-deċiżjoni lin-nannu salvatlu ħajtu. Għax ma laħaqx mexa wisq li s-sagristija ta' San Lawrenz fejn kien daħal jistken qabel flimkien ma' ġmielu ta' nies oħra ma ġietx milquta mill-bombi u ġarfet kollha u ħadd minn dawk li kienu hemm ma baqa' ħaj biex jirrakkonta l-ġrajja. Huwa jitenni x'ġara in-nannu kien imbikkem. Kultant lissen ftit kliem bejn l-fieq. Jien niftakar infexxejt nibki kemm niflaħ x'kien smajt bdil-ġrajja ta' irda u mewt. U kelli għalfejn nibki għax kienu ġejjin fuqna żminijiet koroħ u tal-biża' taqtih il-qalb ta' ċaħda u dbatija, żminijiet li aħna li għexnihom ma jista' jkun li ninsewhom qatt. Wara l-ewwel ħbit mill-Ġermaniżi, l-attakki saru ma jaqtaw xejn. U lejlu nar, jum wara jum, ħdud festi u mhumiex, fil-Nazzi u fix-xita, is-sirena newwieħa kienet tinstema' tokrob biex twiddibna li l-irda kienet riesqa. U warana kulħadd jitlaq dak li jkollu fidu u jiġbed għall-eqreb kien fil-blat. L-ommijiet iqandlu u jkaxkru l-uliedhom fil-waqt li jixxjuh b'xi banketta fidhom u bil-basketta d-deb iwiżnu fuq dirajn min isibu. F'ħakkatajn kulħadd jitferrex bħalma jitferxu il-firien u l-ġrieden meta jisimgħu l-ħsejjes risqin. U t-toroq jitbatlu min-nies u l-ħajja u flokhom isaltnu il-baħ u l-waħx. Min qatt ma daħal f'xerter ma naħsibx li jista' jġib quddiem għajnejh sewwa sew x'kien. Kont tidħol minn ġo bokka u mill-ewwel tibqa' nieżel it-taraġġ maqtuħ fil-blat. Wara xi 20 tarġa
kont iddur lejn ix-xelluk jew lejn il-lemin u terġa' ssib xi 10 tarġiet oħra, terġa' ddur u tinżel ftit tarġiet oħra sakemm issib ruħek isfel. It-taraġ kien ikun fih bosta tidwir u indani, apposta biex ir-riħ tal-bombi jew tal-blast li kellha saħħa tremenda jinkiser meta jaħbad mal-ħitan u ma jibqax dieħel għal fuq in-nies miġbura fix-xelter. F'dawn il-kennijiet kienu kun hemm dlam ċappa imtaffi biss minn ftit imsiebaħ taż-żejt biex żgur ifakruna fi żminijiet il-persekuzzjoni. Rieħa ta' umdità taqsam, blat kiesaħ silġ. Fix-xitwa saqaf iqattar ma jaqta' xejn. Mas-sinjal tal-ħbit mill-ajru li kien jinara għax kien jola u jitbaxxa ħafna drabi, dawn l-imkien taħt l-art kienu jimtlew daqs bajda. Min jilħaq bil-qiegħda, l-oħrajn bil-wieqfa. Imbagħad xi ħadd jibda r-rużarju. Tridu tisimgħu bliema ħerqa n-nies kienet titlob? Dik fidi. L-aktar jekk ikun xi attakk gwapp u l-blat mal-isplużjoni tal-bombi jibda jiteżżis. Wara r-rużarju kienu jingħadu għal bosta drabi qatt ta' ġakulatorji bħal ngħidu aħna Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis. Oħra li kienet tipakkament Maltija kienet tajtek. Qalb ta' Ġesu ta' Marija itfaw il-bombi fil-baħar u fil-ħamrija. Meta jispiċċa t-talb ħerqan, in-nies kienet tipprova teda bit-tfitt paċpiċ sakemm tfaqqax esplużjoni fil-qrib u terġa' tibda tisma' id-gedwit tat-talb. Naturalment mhux kulħadd kien tal-istess qata, kien hemm min jibża ħafna, kien hemm min jibża ftit u kien hemm min kien kburi wisq biex jammetti li kien maħkum mill-biża'. Xi wħud pereżempju mal-ħsejjes tal-bombi kienu jimmutaw, oħrajn kienu jinfexxu jibku. Kien hemm xebba niftakar li kien jaqbad attakk ta' isteriżmu u malli jibdew jinstemaw tfaqqijiet tal-bombi kienet tibda tagħti bidejja u taqbes qisha waħda mitlufa minn sensija. Tistgħu taħsbu x'kuraġġ kienet tagħmel lil min kien jinserta ma' ġenba? Xorti tajba aħna tfal ma kenniex daqshekk immaġinazzjoni u għalhekk il-biża' qatt ma seta' jaħkimna bil-mod li ħakem lill-ħut mill-kbar. Kien hemm min intemm qabel il-waqt bil-biża' jew spiċċa biex tilef rasu għal kollox. L-attakki binar kien fihom u ma fihomx, iżda ta' bil-lejl kienu xi ħaġa tal-għaġeb. Tkun fl-aħjar raqda meta tisma' xi ħadd jgħajjatlek Isa, errejt! Tista' tkun mitluf l-isbaħ nasa għax ikollok tqum, trid u ma tridx. Aħna l-aħwa kellna saqqu tat-tiben kull wieħed u konna norqdu fuqu id-dar sakemm idoq ir-rejt. Imbagħad malli qajmuna naqbduh, nixħtuh fuq rasna u ninżlu nkomplu r-raqda tagħna taħt il-blat sa filgħodu. Darba ħija l-kbir li kien jorqod fil-fond ħafna, meta qajmuh qabad is-saqqu. U flok niżel bih fix-xelter, fit-telfa tan-nas li kellu, xeħtu f'nofs it-triq u kompla jorqod hemm. Fil-fixla, ħadd minn tad-dar ma kien induna x'ġara. Rid ikun wieħed raġel li niżel fix-xelter biex induna bih għax kieku min jaf x'kien isir minnu. Il-ħajja fix-xelter kienet diġà tbatija fiha nfisha, kesħa, umdità, nifsijiet, trassis. Dan ma kienx kollox. Man-nies tal-Gudja aħna konna ninġibu ħafna u ċertu ħbiberiji li għamilna fi żmien il-gwerra għadhom sħaħ sal-lum. Biss l-impressjoni li għandi hi li bil-lejl meta minn barra n-nisa u t-tfal kienu jinżlu fix-xelter l-irġiel li matul il-ġurnata kienu jkunu fuq ix-xogħol u allura r-rassat kienet tkun akbar, xi wħud mill-Gudjani kienu jħossu li aħna r-rifuġjati konna ħadnilhom postum. U minħabba fekk, mhux l-ewwel darba li jinqala l-inkwiet. Darba niftakar missieri tlewwem ma' wieħed fuq hekk
U jien tant bżajt għax sibt li se jiġu fl-idej li ħrabt mix-shelter u mort qatt bil-qiegħda fuq tarġa fl-eqqel tal-air raid. Bil-bombi isaffru fuq rasi. Verament mhux l-ewwel darba li bqajt barra mix-shelter waqt ħbit mill-ajru matul il-ġurnata. Meta konna ninżlu fix-shelter, ommi kellha drawwa li tagħmel ir-rassenja billi tajtilna wieħed biex isserraħ moħħa li l-koll konna miġbura hemm madjula. Iżda jiena u ħija l-kbir din il-proċedura konna drajnija. Għalhekk konna nħalluha ssejħilna u mbagħad konna noħorġu mill-bokka l-oħra tax-shelter biex noqogħdu naraw il-ġlied fl-ajru bejn l-ajruplani tagħna u tagħhom. Id-dogfights kif konna nsibuhom. Dawn it-taqtijat tal-klieb kien tassew ikun fihom xtara. Ajruplani ġellieda tagħna u tagħhom jiġru wara xulxin, jolew u jinqalbu b'ħeffa ta' isqra. Jimmaxinganjaw lil xulxin sakemm fl-aħħar xi wieħed minnhom kien jintlaqat u tibda tara d-duħħan iswed ħiereġ minn dembu jew mill-ġewnaħ, skont fejn ikun safa mill-qut. Jekk il-ħsara tkun kbira, araħ l-ajruplan bħal tajra miġruħa jipponta imnieħru l-isfel u jibda nieżel jimbaram b'ħeffa tal-biża'. Jekk ikun tagħna kulħadd jissomma, iżda jekk l-ajruplan jinserta tal-għadu, arana nċabxbu u ngħidu u naqbżu bil-ferħ fuq ix-xwiek ħalli naraw il-bdot x'se jagħmel. Ħafna drabi kien jaqbeż bil-paraxut u miskinu jekk jiġi qalb in-nies għax kien jaħbada ħażin żgur. Niftakar darba niżel wieħed fir-raba tal-qrib. Il-kelma malaj ġriet u f'kemmi li ngħid kulħadd l-aktar tfal u żgħażagħ reħiela għalfejn kien niżel. Kif il-maħna l-bdot b'xaru isfar u liebes bħal boiler suit kaħla, kulħadd beda jwaddablu l-ġebel u xi bdiewa resqu għal fuq u bli mażaq u l-furkettun. Imnalla li laħqu l-Ingliżi biex ħelsuh mill-illa u l-għadab tagħna għax kieku l-mewt li ħeles hemm fuq fl-ajru kien jiltaqa' magħha fl-art u din kienet tkun bil-wisqar mill-oħra. Xi drabi konna mmorru ħdejn il-Beaufort li kien hemm wara l-Knisja. Sa Beaufort kien tip ta' kanun u ħallina nonqogħdu naraw li s-soldati jisparaw bħalli kieku konna qed nassistu għal xi logħba u mhux għal taqtija ma għadu kiefer u qalil bil-mewt il-ħin kollu mdendla b'xara. U waqt li aħna konna nkunu f'dak it-tiġrib kollu, ommi minn għalija li aħna konna għal-ken taħt il-blat. It-tfal ma ssibx tarfhom, l-aktar fi żminijiet diffiċli li għaddejna minnhom. Kulħadd kellu bħal telqa fuqu, ċertu żding. U dik id-disċiplina li wieħed jistenna li jsib fil-familji fi żminijiet normali kienet nieqsa f'dawk il-jiem ta' taħwit. Il-fatt li konna noħorġu waqt l-air raids juri li l-biża li ħakem il-popolazzjoni ta' dawn il-gżejjer bil-mod il-mod beda jitbiet aktar mal-attakki ndraw ukoll jekk żdiedu fil-qilla u l-ħruxija tagħhom. Tant kienu ndraw li ħafna kienu jibqgħu id-dar meta jdoq air raid. U minħabba fekk bosta tilfu ħajjithom mirduma fi djarhom stess, meta setgħu ħelsuha kieku niżlu jieħdu ken fil-blat. Il-Gudja ftit ġarbet ħsarat meta tqabbilha ma' ċertin ħawi bħal ħalluqa jew l-ibliet ta' madwar il-port il-kbir, iżda ċ-ċokon tagħha daqet l-imrar ukoll. L-akbar traċedja għal dan ir-raħal ġrat f'April tal-1942, April l-iswed, l-ar xahar tal-gwerra meta il-Ġermaniżi ħalfu li jtajru l-din il-blata minn wiċċ id-dinja. Ftit ġranet qabel kienet intradmet familja sħiħa f'xelter privat ġo Ħaltarxien. U is-sinjora tal-iskola tal-Gudja, jekk kienu jsejħula l-headmistress, sinjora, li kienet toqgħod f'raħal ġdid, kienet widbet lil Carmena l-Purtinara biex ma jibqgħux jinżlu fix-xelter privat li kellhom huma fil-bitħa tagħhom. Carmena tbissmet u qaltilha:
U billi ġrat ġoħal tarxin għandha tiġri l-gudja wkoll. Iżda l-kelmiet ta' twissija tas-Sinjora kienu profetiċi, jew kif ngħidu b'Malti aħjar il-qalb teħber. Kienu xi satejta wara nofsinhar, il-jum eżatt ma niftakrux meta daqqerrejt bħal mijiet oħra li kienu daqqew qabel. Mit-tfaqqih tal-balal u l-isplużjonijiet tal-bombi indbaħna li l-attakk kien fil-qrib sewwa. Hawnhekk ta' min jgħid li għalkemm konna tbiedna mill-inħawi tat-tarzna u tal-port, ma dan kollu kont tista' tgħid immissu maħalluqa li minħabba l-ajrudrom kien il-ħin kollu infittex mill-bombers Ġermaniżi. U għalhekk fil-każ tagħna r-refuġjati konna qisna morna mill-miżieb għal ġol qattara. Dakinhar ta' April tal-1942 aktar ma beda jgħaddi l-ħin, aktar il-ħbid beda jiħrax. Ma kull tfaqqija il-blad beda jitriet bħalli kieku x-shelter kien tal-kartun. Għalxejn in-nisa mwerwra l-isnu tal-bħerqan ma kien hemm l-ebda ħjiel li l-rejt kien se jieqaf. Minflok ma waqfu l-ħsejjes tal-biża' aktar żdiedu u l-blad beda jaqbes bħalma tarbija taqbes f'ħoġor omma waqt l-irqat meta tieħu xi qata. Fuq wiċċ kulħadd kien hemm dera ta' twerwir li kien ħakem lil kull min kien fix-shelter. Il-kol trassejna ma' xulxin, min mannaq, min imqabbad mommu jew maħutu. F'ħin minnhom il-kappillan Dun Anton li kien qiegħed jistken magħna għalilna biex ngħidu l-att tal-indiema u wara tagħna l-assoluzzjoni. It-tmiem kien fil-qrib, iżda mhux għalina. Wara xi satej, il-ħsejjes siktu u t-tinwieħ tawwali tas-sirena ħabrilna li l-qirda kienet għal darb'oħra tbiedet mix-xtut tagħna. Hekk għall-inqas konna ħsibna aħna li konna fix-shelter barra wieħed. ċertu żaren li ħareġ bġirja waħda minn hemm isfel ħalli jara ommu ħutu kif kienu baqgħu wara dak il-ħbit mill-leqqel. Miskin. X'kien mar fl-isqaq fejn kienu jqogħdu ma sab xejn għajr borġ tal-waħx li taħtu kien hemm mitfuna ommu u 4 ħutu fosthom Carmena l-Portinara. Kienet kombinazzjoni jew tassew il-qalb teħber. Dan l-inċident għadna Roma għaddejjin bihom fuq l-istreċer mottijin bil-kutri għal prieħa taqsam ta' porfli maħruq, mhux biss nikket imma werwer lin-nies tar-raħal kollu. Familja sħiħa maħsuda f'ħakkatajn u waqt li kienet għal-ken tal-blat jekk ma tridx. Iżda fid-dinja jgħidu kollox jindara, il-mewt ukoll. U wara ftit in-nies insiet u reġgħet bdiet tabbuża. U meta jnewħu s-sireni biex iwidbuna, flok jitħlu għal-ken kienu jibqgħu fi djarhom jew joħorġu f'nofs it-triq ħalli jaraw l-ajruplani jitqabdu għal-mewt qishom isqra mimlija ħdura għal xulxin. Ma kontx tista' tinsa għal żmien twil f'dawk il-jiem koroħ għaliex ħwejjex tal-għaġeb malli l-ħajja kienet terġa' xi ftit għan-normal kienet tinqala' xi ħaġa oħra biex tfakkarna li l-gwerra għadha magħna. Hekk ġrali meta tlift lil sieħbi it-tifel ta' Gerit. Ommu kienet armla. It-tifel kien iż-żgħir u bejn minħabba fekk u bejn minħabba li kien bla missier, dan it-tifel kien il-mimmi ta' għajnejn ommu. Dejjem madjula, dejjem tasses fuqu, ma jħarbilha qatt minn taħt għajnejha. Darba fost l-oħrajn kienu l-għalqa u waqt li ommu kienet tażaq, it-tifel sab termos u ħadu d-dar. X'ħin wasal id-dar, induna li dak xejn ma kien termos bħall-oħrajn u ta' tifel li kien messitu l-kurzita ħalli jara x'fih. Qabad martell jew xi ħaġa jibsa u beda jagħti fuqu. Ma naħsibx li laħaq ta' aktar minn daqqa waħda. L-armla Gerit infatmet minn bina ukoll li safam tertaq mill-bomba
għamla ta' termos. Bħal sieħbi kien hemm oħrajn. Pietru l-Adma kien jgħix għal rasu f'żewġ kmamar ftar fl-isqaq taħdejna. Kif jixet laqmu kien bniedem maddam, niexe fewda, sajf u xitwa bil-flanella u qalsit li wassallu sal-qasba ta' siqu, bil-beritta mazza f'rasu u ħafi, il-pipa ta' xaqquf dejjem f'ħalqu u xkora żgħira fuq spallejh. Kien sa fejna fin raġel ta' ftit kliem li ma kien jagħti fastidju l-ħadd. Kulħadd kien jaf li Pietru qatt ma kien niżel f'xelter. Għalih setgħu ma tħafrux. Għal xejn jgħidulu l-ġirien biex idabbar rasu u jwidbuh li darba tiġi ħtajba. Idaħħan kien u jidaħħan baqa'. Iżda ftit wara traċedja ta' Karmena l-Portinara, Pietru bħal fem li ma kienx jaqbillu jibqa' jissogra ħajtu bla bżonn. Huwa u Karmena kienu ġirien, joqogħdu fl-istess qaq. U forsi minħabba fek għataħħa li jekk il-ħbit ikun qalil, jinżel f'xelter u jistkemm bħal ħaddieħor. Ftit wara kien hemm attakk qawwi u Pietru żamm kelmtu. Iżda mhux għal kollox. Ma tfaqqijat tal-balal u l-bombi daħal f'bokka mingħajr ma niżel isfel. Ħwejjeġ li ma jitwemmnux. Dakinhar il-bomba niżlet dritt fuq il-bokka u Pietru safam tertaq. Kien l-ewwel u l-aħħar darba li kien daħal jistkenn. Ta' bilħaq kif jgħid il-Malti meta tkun miktuba għalik tista' tagħmel x'tagħmel. Kien hemm oħrajn imbagħad li kontra Pietru ħelsuha għax ma kienitx għadha waslet tagħhom. Waħda minn dawn kienet Siti, oħt missieri, li kellha 3 tfal żgħar u li rabbietom waħedha tul il-gwerra kollha minħabba li żewġha kien fuq il-baħar. Darba minnhom kellha l-fustani marit, kellu deni ta' żiemel u ma kienitx taf x'se taqbad tagħmel. Meta ratu hekk mitluq, għateta li ma toħroġx. Dak il-ħin għadda raġel li jinstema' jgħid li kien ġej wieħed mill-leqqel ħbit li fih kienu ser jieħdu sehem mijiet ta' ajruplani tal-għadu. Għal dan il-kliem Siti ma kien baqala l-ebda triq oħra. Kebbet li t-tifel fil-kutri mill-aħjar li setet u irħitilha lejn ix-xelter. Mill-ħsejjeż dajfa tal-ħbit, Siti basret li dak ir-raġel jew kellu ftit jiċċajta, jew kien informat ħażin u seħtet is-sija u l-mument li kienet ħarġet lil dak it-tifel b'dak id-deni fuqu. X'kien spiċċa l-errejt u reġgħet lura d-dar, ma baqgħetx mibluwa bil-ftit meta sabet li jissaqaf ta' fejn ftit qabel hi kienet bit-tifel kien sfronda u x-xorok ġew sewwa sew fuq is-sodda fejn kien hemm hi u bina. Is-sija tagħha u tat-tifel kienet għadha ma waslitx. Wieħed mill-aktar emejjel ta' qlubija u mħabba li missier wettaqa' għal-ibnu ġara fil-Gudja. Is-Sur Tonin kien raġel molawn. Kien armel u kellu żewġ subien, George u Gaudenz. Jum fost l-oħrajn ħareġ dawra ma' ibnu l-kbir George bil-karettun tal-molol. X'kien waslu l-marsa da errejt u jew għax ma kien hemm fejn jiskennu, jew għax ma ħablux rashom baqgħu sejrin. L-attakk kien aħrax u fil-qrib. F'daqqa waħda il-missier lemaħ l-ajruplani tal-għadu jitilqu l-bombi li deru li kienu niżlin għal fuqhom. Mingħajr ma qatt jaħsibha, it-tifel qabeż minn fuq il-karettun u nxteħet għal tulu fl-art wiċċu l-isfel. Kif kienu jgħidulna nagħmlu f'każijiet bħal dawk. Il-missier li intebaħ f'liema tiġribi kbir kienu jinsabu u ibnu, istintivament inxteħet fuq George biex persunu jagħtih kenn. Il-bomba niżlet fil-qrib ħafna. Meta siket il-ħoss u r-riħ tal-bomba għadda, George olla rasu. Ma rridx jemmen lajnejh. Iż-żiemel kien mejjed, missieru wkoll, u minn raġel daqsiex bil-blas tal-bomba kien inxtorob u ċkien daqs tifel. Is-Sur Tonin kien ħeles libnu minn mewta ċerta. Niftakar kienu ħadu il-katavru tiegħu l-isptar ta' Buġejja u billi tal-familja rridu li jindifen fiċ-ċimiterju tar-raħal,
il-kappillan talab żewġ volontieri minn fost l-abbatini ħalli jakkumpanjaw il-mejjet minn Santa Venera għal Gudja. U morna jiena u ħija. Ma nafx kemm il-darba waqaf mat-triq wara vjaġġ li ħasijat sħaħ. Iż-żewġ titfal mill-Birgu kienu taw is-sem tagħhom ukoll fis-sija tal-prova. Jien u ħija konna mill-aktar attivi fost l-abbatini u ma kienx ikun hemm funzjoni li ma konniex nieħdu sem fiha. Quddies ta' kuljum, ora santa nhar ta' ħamis, quddiesa kantata, katekiżmu u benedizzjoni nhar ta' ħadd. Daqqa nservu u daqqa fil-kor. Illum inħares lura ma naħsibx li min kien jismana inkantaw kien jistħajlu qiegħed f'xi ġenna, iżda dejjem aħjar mix-xejn. U ngħiduha dak iż-żmien ma kienx hawn television ma xiex tipparagunana kif jistgħu jagħmlu llum. Min barra l-attivitajiet jew funzjonijiet normali kont għamilt il-priedka tal-miliet ukoll. Sirt naf biha f'Settembru tal-1941 meta twieled wieħed minn Ħuti. Dakinhar tal-Magħmudija, il-kappillan tkellem mat-siju tal-mużew li kien qisu missierna u staqsih jekk kienx jaqbel li jien nagħmel il-priedka tal-miliet ta' dik is-sena. It-siju qabel mill-ewwel u għalhekk wara ftit naraħ ġej fitat sfidu li fuqu kien hemm miktuba l-priedka ħalli jalli mieli. Jien ngħid issew xejn ma kont favur l-idea, mhux għax tħajt jew għal xi ħaġa hekk, imma għax ukoll ta' inqas minn 10 snin kont ħassejt ċertu sens ta' responsabilità. Madankollu għal magħmul m'hemmx kunsill, speċjalment jekk min jieħu d-deċiżjoni jinserta jkun il-kappillan tar-raħal. Ta' kull filgħodu qabel jitlaq għax-xogħol, it-siju kien joqgħod bis-sabar kollu jallimni l-priedka, paragrafu. U milli niftakar xejn ma kienet biċċa xogħol għal qalbu għax ħabbattu mhux ftit, kliemu għadu jidwi f'udnejja. Li kont naf għal xi ġdieħel ma kontx nintriga. Imma l-priedka minkejja li ħabbattu tallim ta' sew qabel iż-żmien. Dakinhar tal-miliet niesi b'mod speċjali nanniti kienu mdaqqina l-aħħar u jien niftakar ħadd gost ingawdi l-fama li l-priedka tal-miliet iġġib lil min jagħmilha. Il-quddiesa tal-miliet ta' dik is-sena kienet saret fl-4 ta' wara nofsinhar quddiem knisja maħnuqa min-nies. Meta nżilt minn fuq il-pulptu, nisma' mara mdaħla fi żmien tajt lill-oħra: "Ta' min hu dat-tifel kemm jof." Ma jidhirlix li kont naf aktar mit-tfal l-oħra li jagħmlu l-priedka. L-oħra weġbita: "Dan mhux mir-raħal, dan tar-refuġjoti li joqgħod fil-mużew tas-Subien." Nistħallilkom qed tistaqsu x'kienu jagħmlu n-nies jekk iddoq ir-rejt waqt funzjoni reliġjuża. Jekk ma nisbaljax, il-biċċa l-kbira kienu jibqgħu il-Knisja għax kienu jemnu li fil-Knisja l-aktar waqt it-talb ma kien jiġrilhom xejn. Tant kienet qawwija l-fidi tal-Maltin. Kien hemm madankollu xi wħud li l-biża' kien akbar minn twemminhom. Dawn kienu jitilqu idabru rashom mal-iċken sinjal ta' għawġ. Aħna l-abbatini x'aktar xax konna tfal mingħajr ma nafu nqisu l-konsekwenzi, konna nibqgħu nservu. Imma ġieli ma bqajniex ukoll. Għall-inqas jien mhux dejjem bqajt. Niftakar darba kellna quddiesa kantata tal-mejtin f'xi 6 ta' filgħodu. Jien kien imissni ċensier u kont qed inrewħu wara l-artal fil-kor x'kien daqq errid. Ħadd minna mader li kien ta' każ. Wara ftit smajna salt tfaqqijat u mill-ewwel indbaħna li kienu ħabtu in-naħa tagħna. F'daqqa waħda nisma' splużjoni kbira, tfaqqih u ksur ta' ħġieġ u teżżiża qawwija. Jien li dejjem kelli immaġinazzjoni aktar minn oħrajn, stħajjilt li l-Knisja se taqa' fuqi. Waddabt iċ-ċensier bil-ġmamar jaqbdu fejn ġiġi u ħriġtilha kemm kelli saħħa għall-eqreb shelter li kien hemm quddiem il-Knisja. Għadni nara tbissima fuq wiċċ dawk li kien hemm isfel x'kienu raw qassis żgħir nieżel ilebbet b'kemm kellu saħħa. Niftakar l-attakk ma damx ma spiċċa u meta rġejt lura fis-sagristija sħabi daru għalija u ma nafx ma qalulix, żgur li kieku kienu mitluba
ma kienux ser jaħtruni l-aktar tifel qalbini tar-raħal u ma tlumhomx. Iżda jidir li jien lanqas kont tlum lili li ħallejt il-funzjoni u mort nistken fix-shelter. Ma kontx jaqbel nis-sogra ħajti għal wieħed mejjed. Għal din il-ħabta qiegħed ngħid ar-rebbija tal-1942 minn barra il-biża tal-attakki mill-ajru kien żdididna ieħor dak tal-invażjoni. Aħna tfal żgur li ma konniex nifmu it-tifsir sħiħ ta' din il-kelma, biss konna nafu li f'każ ta' invażjoni kienu jaħbtu għal Malta ħafna ajruplani u minn ġo fihom imbagħad jaqbżu għad kbir ta' soldati bil-paraxut. Naf li l-ħsieb biss li fit-toroq tagħna konna nistgħu naraw is-soldati Ġermaniżi kien iwerwirni u niftakar kont noqgħod naħseb ħalli nara kemm konna nistgħu noqogħdu fix-shelter mingħajr ma jkollna bżonn noħorġu minnu. Jidhirli li kienu nataw xi ordnijiet dwar x'għandu jsir f'każ ta' invażjoni. Il-biża li kelli kien ittaffa ftit meta darba saret prova. F'din il-prova kienu ħadu sem il-Home Guards. Dawn kienu nies li jew minħabba l-età jew għal xi raġuni oħra ma setawx jinġabru soldati, imma xorta waħda kienu mistennija jiddefendu l-pajjiżhom f'każ ta' bżonn. Waqt din il-prova li kienet saret, kulħadd kien ordnat jibqa' ġewwa. Aħna konna tlajna fuq il-bejt biex naraw x'kienu se jagħmlu. Rajna nies joħorġu minn wara ħitan tas-sejjieħ u jimmiraw is-sentrijiet waqt li oħrajn dew jollu jdejhom kif jagħmlu meta jċedu. Kull min ħasem kellu ordni biex jispara imbjank. Kulħadd naturalment mexa fuq din l-ordni, hemm barra ċertu Karmenu li jew għax kien ilu ma jwaqqa xi tajra, jew għax il-prova ħada bis-serjetà iżejjed kien spara tir veru u laqat lil sieħbu fid-driegħu u l-milqut ma rridx iħalli ilu għaddejja lixxa. Għal daqsxejn ma kellniex żewġ vittmi u din kienet biss prova. Għamlu sew il-Ġermaniżi ma resqux lejna. U hemm jintemm il-kapitlu numru 5 mill-ktieb Tħaħen tal-Gwerra.